Ekke fil-sena 2014 ħallitna natu ħarsa lejla f'venimenti prinċipali li seħħaw fil-futsal lokali. Kienet sena fej l-FMA komplit taħdem qatih sabiex dan l-sport ikompli jiżviluppa. Iżda fost l-oħrajn kienet is-sena ta' Balzan li rebħu treble ta' suċċessi. Iżda ejja nibdew Borni. 13 ta' Jannar. Malta tirbaħ lill-Ġibilta 4-2 f'logħba li ntlabet fit-Ter Centenary Hall f'Ġibilta. Wara li l-Maltin tilfulew il-konfront 4-3 doppjetta ta' Giancarlo Sammutu gowl kull wieħed arrenitanti u Jovi Kamili jiġdawru l-fortuni għat-tim Malti. 2 Mejju 2014, Balzan elbu lil Vittorjosa Stars 9-2 sabiex żammew it-tazza li rebħu l-istaġuni li għadda. 6 Mejju 2014, Żebbuċ Rangers, Zero United u Valletta ġew promossi għal kampjonat Premier wara li spiċċaw fl-ewwel 3 postijiet tal-klassifika. Valletta kellhom sensi l-impressjonanti ta' riżultati pożittivi f'din is-sena hekk kif temmew il-kampjonat bla telfa fl-2014 biss saru Champions tal-ewwel diviżjoni. L-ewwel ta' Ġunju 2014 il-Perit Mark Borg ġie elett bħala l-President ġdid tal-FMA wara laqgħa ġenerali annwali li saret fil-Padiljun Sportiv ta' Kordin. 4 Ġunju, Balzan ġew dikjarati Champions tal-Kampjonat Premier meta elbu lir-rivali tagħhom Hibernians 9-8 wara loti tal-penalties. Il-logħba li ntlabet quddiem pubbliku numerus fil-Padiljun Sportiv ta' Kordin ħallet lil kulħadd fuq ix-xwieq. 5 ta' wissu, l-FMA ħarġet b'logo ġdid sabiex tkompli tiġġedded u tiżviluppa dejjem aktar. L-arma ġdida tu rekord tal-futsal fin-nofs flimkien ma' ballun u taħt isem tal-assoċjazzjoni b'ċirku madwara li turi l-imħabba li l-plejers għandhom għal din il-logħba tant sabiħa. 28 ta' wissu Balzan spiċċaw fit-tieni post fi grupp F ta' preliminari tal-UEFA Futsal Cup meta f'Zagreb elbu lit-Champions Daniżi Copenhagen 5-3. Spikkaw fost l-oħrajn trio rumen Toni Safar, Andrea Dannu, Andrian Panzaru li wittew it-triq għar-rebħa Balzanija. 16 ta' Settembru Mark Mallow ġie maħtur bħala l-coach ġdid tat-tim Nazzjonali Malti tal-Futsal huwa ħa post Kevin Mifsud. Mallow kien diġa serva bħala assistant coach ma' Michael Stritz li kien coach nazzjonali ftit ta' snin ilu. 4 Ottubru Balzan elbu lill-Luxol 3-1 sabiex rebħu is-Super Cup. Dan kien it-tielet suċċess li kisbu Balzan matul din is-sena doppjetta ta' Bojċo Marev u goals ta' Nicola Derre skurjaw il-goals importanti għal Balzan. Luxol naqsu distak minn Selinio Alves. L-ewwel ta' Diċembru Gow skurjat minn Matteo Dezira Buttigieġ kien biżejjed sabiex Malta elbu lill-Ġibilta bl-iskor ta' 1-0 sabiex spiċċaw fit-tieni post fir-raba' turnament internazzjonali li sar f'Kordin. It-turnament intrebaħ minn Serbja li kisbu punti massimi wara rebħiet kontra Malta u Ġibilta rispettivament. U fl-aħħar nett 8 ta' Diċembru l-FMA torganizza maratona ta' 3 ijiem fil-Padiljun Sportiv ta' Kordin briss il-Fundazzjoni Puttino Cares. Is-somma miġbura minn din l-attività kienet ta' 2500 euro. Is-sena 2014 kienet sena oħra ta' suċċessi, inħarsu lejn is-sena 2015 b'ottimiżmu u pożittività. Is-sena tajba lil kulħadd.